Wa t premju nazjonali fil-qasam ta' dimenzja ġit rikonoxu l-hidma tal l ta' li ta' kull jum jahdmu sa' biex tejbu l-ħajja ta' li għandhom il-kondizjoni ta' dimenzja kifu koll il-rabatom. Għawn t persuni personi nataw premju għas-sagrifiċi ta' li marabbiħa kienu maqsuma fi tlet kategoriji. Dawn huma ma' dak tal-kjerer informari li n-trebaħ mis-senjura li għabellizzi. Dak tal-professjonisti u timijiet fil-qasam ta' dimenzja li sur Stefan Baldacchino kifu ukoll premju għal-kontribut eċezzjonali fil-qasam ta' Dan tal-aħħar intrebaħ mis-sinjura En Kuskieri. Wat ċerimonja tal oti tal-premijiet il-President ta' Malta George Vella tkellem dwar il-marda kiefra tad dimenzja li minħabba fija l raba ta' dawk li kollom id-dimenzja jaraw l-identità tal-eżież tagħhom tisparixxi. Għalhekk huwa serati ta' rikonoxximent bħal dawn huma importanti sabiex inġibet l-attenzjoni lejn dawk in-nies ta tadjeb li bdedikazzjoni u sagrifiċċji kbar jpruvaw jtejbu l-ħajja ta kull vittma ta' din il-marda. Jien ngħid minn hawnhekk, l-awtoritiet tas-Sakka ta' pajjiżna illi imqabla ma' autoritet oħra f'pajizi oħra, et jamlu dak kollu possibli li għet jista' jagħmel. Għanna l-intervention teams, għanna l-helplines, għanna ċentri fejn wieħed jista' jgħaddi il-ġurnata. Is-Sinjura Mirjam Vella li hija tal-bord tal aża ta' dan il-premju, raddet ħajr li 26 persuna li kienu nominati għal dan il-premju. Apparti minn hekk hija ringrazzjati li dawk kollha li jaħdmu f'dan is-settur U għalet li minnke ftit li rebħu premju dammajna għasġi xol siwi ta' kull minn li għattaħajtu jgħin l dawn l-persuni. Il-ħsib l lazla ta' minn għandu jgħu l-premju ma kienx faċli kif tista ta' zil minn ħakku jirba' meta' jemtan tan dbatija Xol siwi kif u pożittività pozittivita' f'dak kollu li għetisir. Li kikustajna tajna premju l-kulħat kull minn dominat. Ħaqqu prosit u nkoraġġiment tal-ħidma li qed issir. Intant il-Ministru għall-Anzjenità Attiva ġew qed bela għal jusmat li f'Malta 6071 individwu kellhom id-demenzja fl-2015. U hekk kif il-popolazzjoni t pli xieħ l-attanis bid-demenzja, mistenni jizdiet għal madwar 10,000 persuna sal-2030. Alex Arli u jinsab grat tal ħidma tal-ħaddiema f'dan is-settur u ddeskriva d-dedikazzjoni tagħhom bħala ħaġa bli u ġenwina.